Miktub bejn l-1970 u l-1973 u ppubblikat għall-ewwel darba fl-1982, Silġ fuq Kemuna huwa meqjus bħala wieħed mix-xogħlijiet li mmarkaw l-iżvilupp tan-narrattiva moderna bil-Malti. Issa, għall-ewwel darba, ir-rumanz tal-Alfred Sand ġie tradott kollu għall-Ingliż bl-isem Snow on Comino biex ikun jista' jinqara wkoll minn udjenza internazzjonali. Il-ktieb li fih 780 paġna huwa ambjentat f'Malta fil-bidu ta' snin 70. Żmien ta' bidla soċjali u kulturali profonda. Isegwi grupp ta' żgħażagħ li fost l-inċertezzi ta' pajjiż li qed jinbidel jippruvaw jifhmu l-ambizzjonijiet tagħhom, ir-rabtiet ta' bejniethom u l-identità tagħhom. It-titlu huwa mibni madwar xbija impossibbli, silġ li jaqa' fuq il-gżira ta' Kemuna. Xbija li tirrifletti d-distakk emozjonali u kulturali li jħossu l-karattri, maqbuda bejn it-tradizzjoni u l-modernità. Dr. Sand qal lil TVM News li traduzzjoni ta' xogħol daqstant twil miktub madwar 50 sen ilu kienet sfida. Fl-istess waqt esprima tħassib dwar in-nuqqas ta' qari. Jiddispjaċini ma nifhem għaliex. Għax l-ambjent inbidel u kulħadd imbagħad jaġixxi skont l-ambjent li jkun fih. Dnub li ma ċaw daqstant qari u forsi tinbidel terġa' s-sitwazzjoni jerġa' jkun hemm aktar qari, aktar il-qudiem li qed tiġri bdiet f'ċerti partijiet tal-Istati Uniti pereżempju. Dr. Sand qal li minkejja l-isforz li sar biex il-ktieb ikun disponibbli bl-Ingliż, jibqa' jiddubita kemm xogħol letterarju ta' dan it-tul se jsib qarrejja fl-ambjent tal-lum. Iżda x'waslu biex xorta jidħol għal dan l-impenn? Il-qari mhux Malta biss, kullimkien kważi, naqas sew mad-dinja kollha. U tiena xi sfida oħra lura li għalkemm taf li ma tantx se jinqara, xorta tagħmel. Ma tistax tmur kontra l-linja ta' żmien, tittaċċetta r-realtà kif tkun. It-tnedija ta' Snow on Comino fil-Librerija Nazzjonali laqqet il-letteratura mal-mużika b'interpretazzjonijiet mill-artist Kirsten Graham ta' kanzunetti Maltin fosthom Viva Malta u Xemx. Bit-traduzzjoni għall-Ingliż, ix-xogħol li kien wessa l-konfini tan-narrattiva bil-Malti issa qed jingħata l-opportunità li jsib postu quddiem qarrejja lil hinn minn xtutna.